It-tnejn filgħaxija f'Joan Gardens f'Ħaltarxin ġie inawgurat bust tal-Patri Agostinjan Father Hilary Taljaferro, xogħol l-artist Indria Tart. Dan seħħ waqt ċelebrazzjoni fl-okkażjoni ta' għeluq id-90 sena minn twelidu. L-inizjattiva għal dan il-mafkar ittieħdet minn kumitat iffurmat minn ex-membri tal-Oratorju tal-Agostinjani f'Ħaltarxin bil-kooperazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħaltarxin u diversi entitajiet li jgħenu finanzjarjament. Is-serata kommemorattiva kienet indirizzata minn diversi persuni li b'xi mod jew ieħor kienu affettwati pożittivament mill-azzjonijiet altruistiċi ta' Father Hilary. Fost dawn kien hemm Norman Darmanin Damajo, President tal-Youth FA, li wkoll ħabbar it-twaqqif ta' fondazzjoni bl-isem Live It With Love, b'referenza għal frażi li ħobbjajt Father Hilary għall-logħba tal-futbol li hu magħruf sew kemm iħobb. Din il-fondazzjoni se tgħin lil dawk il-familji li ma jistgħux iħallsu għal miżati jew il-kids biex ulidhom jattendu fin-nurseries. Qasam soċjali li wkoll hu trademark tal-Patri maħbub minn diversi ġenerazzjonijiet.